L-istatistika l-2014 ikkonfermat kemm f'pajjiżna qed jiżdied l-investiment barrani dirett. Fl-aħħar ta' Diċembru tas-sena li għaddiet, dan it-tip ta' investiment f'pajjiżna kien stmat għal kważi 142 biljun euro. Dan ifisser żieda ta' 8 biljuni u 200 miljun euro fuq is-sena ta' qabel. Is-servizzi finanzjarji u tal-assigurazzjoni baqgħu l-aktar setturi li waslu għal dan it-tip ta' investiment. Però tkabbir irreġistrat tul is-sena li għaddiet kien mifrux fuq diversi setturi. Fil-waqt tul l-aħħar leġislatura kien hemm tnaqqis f'setturi li mhumiex dawk finanzjarji, jirriżulta li fl-ewwel sena tal-amministrazzjoni preżenti kien hemm żieda ta' 9 biljun euro fis-setturi tal-manifattura, il-lukandi u l-informatika. Analiżi tal-istatistika turi wkoll li meta wieħed jieħu t-total ta' tkabbir fl-investiment barrani dirett, isib li fl-ewwel sentejn tal-amministrazzjoni preżenti it-tkabbir kien akbar minn dak tal-4 snin ta' qabel. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna innota kif dan l-investiment barrani huwa wieħed mill-aktar indikaturi importanti tal-konfidenza li investituri barranin għandhom fl-ekonomija Maltija. Għali dan huwa wkoll riżultat tal-politika tal-Gvern li joħloq sostenibilità finanzjarja u kondizzjonijiet ideali għat tkabbir minn diversi setturi.